Nilqa' minn Mary Grace Pisani, sellimlek Mary Grace u llum għandna ġmiel ta' model u ġmiel ta' libsa. Minn fuq s'isfel illum. Il-fatt hija libsa oriġinali ħafna, għandha ħafna dettall u forsi tista' tispjega. Mela, mela, hawnhekk qegħdin naraw libsa illi qiegħda fuq il-French lace. Issa ħafna drabi il-French lace jiġi f'tipi differenti ta' bizzilla. Però ovvjament għandek il-French lace li jiġi bil-beading. Illi jew min ma jkunx jixtiequ għaliex ikun irid il-libsa aktar sempliċi. F'din il-libsa li għandek sabiħu illi għandek il-kat tagħha illi nista' ngħidlek illi ħafna mill-figuri ta' nisa jiġihom tajjeb. Tajjeb għaliex ikun ikun daqsxejn kabbar mill-ħin. Eżatt, allura tiftaħ. Hija ftit bolga u nugol, imma mbagħad għandha dan id-dettall illi jenfasizza ħafna fuq il-waist. Jekk inti ovvjament ikollok dak il-waist illi tajtin għand il-waist żgħir, però mbagħad niftaħ daqsxejn. Din hija libsa illi żgur se tkun ideali għal dak li jkun. U fl-istess jien naħseb dak id-dettall toħroġ iktar il-waist jidher iż-żgur. Eżatt, eżatt, għaliex inti kull libsa tat-tieġ ikollha minn taħt issa ħankunu qegħdin narawhom il-quddiem, minn ġewwa ikollha issu ċunturin. Allura inti m'għandekx problema li jekk inti ġieli lbis ċertu lbis li joħorġulek il-waist iż-żaq. Dawn it-tip tal-bisi, alright, minħabba li jkunu magħmulin b'ċertu materjal, mhux b'ċertu materjal biss, anke b'ċertu il-ħijata tagħhom, litteralment inti il-figura tiegħek ibidlu ilek kif tidħol fil-libsa tgħidi possibbli ġietni kif qed nara. Issa hawnhekk għandna modell li hija l-ajbirika perfetta tistgħu ngħidu. Però hawn min forsi xi kultant jgħidlek isma' ma jien għandi ftit il-ħibs kbar jew jiena għandi l-waist ikun jidher iktar mill-ġenb. L-importanti li inti meta tipprova libsa tat-tieġ bet inti tarak mill-profile hawnhekk iż-żaq ma tkunx tidher. Tiġi dritta. Tiġi dritta, dik dejjem aħna nisuqu fuqha. Jiġifieri inti meta inti tkun tiela l-artal, tajjeb inti ħafna minni se jarawk mill-ġenb. Ħajrawk mill-faċċata sakemm tkun ġejja ma inti litteralment ħajskrutinawk. Mil-ġemp, allora importanti inti ruħi m'għandekx problemi, ta' ma jidher xej assolutament. Però dik hija xi ħaġa l-ewwel ma nara. Ġifri meta bride tipprova l-libsa, hija importanti kif qed tgħidilkom Mary Grace li toqgħdu attenti li mill-ġemp ma jkollkomx dik il-forma taż-żaq. Eżatt, eżatt. Qed tgħid inti ma kontx nafa li taħt kull libsa jkollok jisu ċunturi. Iva. Biex tiġi iktar figer ħaġa ngħidilha. Inti l-ewwel ma jingħalaq mhux il-libsa. L-ewwel ma jingħalaq il-libsa minn taħt. Tajjeb, jiġifieri jkollok ċinta, jkollok isu ċunturin. Illi mhu ħajdejqek xejn, anzi itik is-support. Inti tħossok iktar flattering u wieqfa l-ispalla li jgħodu dritti. Hawn min pereżempju ġejlek jien għandi daqsxejn spalti jinżlu l-isfel biex kulħadd jifhem niex qed ngħid. Laqqas temmen Fabien. Wans illi nqedulhom il-libsa fuqhom jagħmluli hekk. Taf kif jħossuhom differenti. Illi dak qabel ma naraw iż-żbuħija tal-libsa u tal-materjali li jkollna, l-ewwel ma nirridu naraw iż-żbuħija tal-individwu. Noħorġu l-isbaħ li jkollu. Tajjeb, ovvjament imbagħad jikkumplimenta mal-libsa. Għamilna l-aċċessorji illi hawn min pereżempju jippreferi jkollu xi ħaġa żgħira. Fl-ispons saqsik meta jkollok dat tettal, x'laħjar tilbes malon u mal-widi. Eżatt, issa jiena hawnhekk qed naraw li l-bizzilla m'għandha xejn ħlif gost isfel tajjeb u lqas għandha beading fuq il-libsa. Mela jiena fl-opinjoni tiegħi din il-libsa ta' Fordja illi hawnhekk ikolli xi ħaġa malon. U ovvjament imbagħad kuruna. Tajjeb, tikkumplementa ħafna li x'inti mbagħad trid tibbilanċja d-dera. Għadhom moda mill-Ingriż tiegħi. Iwa, aħna jgħidlek it-tjar huma xi ħaġa tradizzjonali ma jistgħu jmorru mill-moda qatt. Jiena dejjem nagħti dal-parir. Dejjem skont il-libsa li tixtri.
Imma għandek okkażjoni waħda f'ħajtek li tilbes tiara ma tilbisix. Ekku, eżatt. Iġifieri kieku jiena. Huwa punt importanti li żommuh f'moħħkom da. Kieku jiena ifhimni hawn min ma toġbux, ġifieri, dak huwa opinjoni. Ufimni hawn ħafna accessories differenti, da żmien forsi l-qudiem fil-programm nistgħu nitkellmu fuq l-accessories. Huwa wkoll il-biesi li jiena tilparir li mbagħad tiara ma tintlibis. Pero jekk inti tista' taffordja li tilbes tiara mal-libsa u toġbok, iva jiena nagħti l-parir li għandek tmur għal tiara. Fimta? Nagħlu ftit fuq din il-libsa, meta ngħidu French lace għandha t-tul. Eħe, hija ftit ball gown minn wara, jiġifieri anke bħala ftuħ tiftaħ iktar. Għandha il-kors taw vera jiġi bl-eżatt. Eżatt, sabiħ issa tajli pereżempju mal-Knisja. Eżatt. X'nagħmel u velu. Hawnhekk nistgħu nagħmlu cap sleeves magħha. U nistgħu wkoll noħolqu bolero mid-drap stess. Mid-drap stess tal-libsa noħolqu bolero li jitla' ftit malon. U ovvjament inti tkun tista' anke taqalgħu fir-reception. U bħala velu jmur qasir jew twil? Issa bħala velu f'dan il-każ jien nippreferi ikun qasir u jkun magħmul mit-tul li jkun ta' xejn. Tul mhux bil-lejs. Le, ħalli inti tħalli iż-żbuħija tal-libsa toħroġ iktar. Tajjeb? Proset, ovvjament, da informazzjoni siwja ħafna, kif tafu minn il-Grace tkun magħna biex tidjem ta' titpariri fuq il-libsi ta' tiġietu ħafna aktar u ibatu l-emails tagħkom fuq stylishweddings@brightmoda.com kif tafu minn il-Grace tirrispondi d-domandi tagħkom kol. Nirringrazzjak u l-Grace u grazzi lilek u l-semmija kollha. Grazzi lill-modella, ovvjament li ġiet ukoll fuq il-programm, grazzi ħafna u kalla jrid niltgħu darba oħra wkoll. Grazzi.